Jiena Sylvia Azzopardi mis-Siġġiewi u noqgħod Siġġiewi. Jiena kont tallima tal-matematika f'diversi skejjel sekondarji fosthom anke Siġġiewi. Il-ġenituri tiegħi kienu involuti ħafna fil-volontarjat, b'mod speċjali il-papa tiegħi Azzopardi. U jiena imxejt ftit fuq il-passi tagħhom u sibt ruħi bħala s-segretarja tal-Għaqda Kulturali tas-Siġġiewi. Jiena għażilt il-pittura ta' Mattija Preti, il-Magħmudija ta' Kristu minn Ġwann il-Battista. Għaliex ftit ta' snin ilu mort Iżrael u ġeddidt il-Magħmudija tiegħi fil-Xmara Ġordan. Jiena għażilt li dil-pittura titwaħħal mal-kappella li hemm fil-pjazza iddedikata lil tuħ ir-ras ta' Ġwann il-Battista u tista' titgawda minn ħafna nies.